Il-ħadd it-tajjeb. Illum 14 ta' Mejju, is-sitt ħadd tal-Għid, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-parroċċa ta' Gwardamanġa. Jikkonċelebraw il-Kappillan Patri Joseph Zara u Patri Reno Muscat, it-tnejn mill-Ordni tal-Predikaturi magħruf ukoll bħala l-Ordni tad-Dumnikani. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Biex xieraq li bdejna din il-quddiesa binnu lil Madonna mhux biss qegħdin fix-xahar ta' Mejju, imma l-bieraħ dan is-santwarju parroċċa għażiż iċċelebraw l-Ewwerdera tal-Madonna ta' Fatima u illum jum l-Omm. Allura huwa wkoll il-jum il-Mama ta' Ġesu. Ngħidu Happy Mother's Day il-Madonna, imma wkoll insellem lill-ommijiet kollha dawk li il-mulej sejħilhom ikunu ommijiet fl-ordni tan-natura, ommijiet li weldu trabi, ma anke ħafna ommijiet spiritwali. Ħafna ommijiet li bil-kelma tajba bl-eżempju weldu l-Ġesu f'tant nies, f'tant ċirkostanzi. Ejjew nitolbu l-mulej biex hu li wedna difensur, kif se nisimgħu fil-Vanġelu tal-lum, ikunu wkoll li jidħol għalina, li jitlob maħfra bħalma għamel minn fuq is-salib, aħfrilhom
għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġih, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet inna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil mulej li għamel l-imwiet. U għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt ta' Samarija u xanda lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien għamel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-Apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li Samarija laqat il-kelma ta' Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li emmnu jirċievu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli qegħdu idejhom fuqhom u huma rċevew l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-mulej. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Flimkien? Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu is-sebħ ta' ismu, xandru is-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lil Alla kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew, araw l-irmejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Flimkien, għajtu bil-ferħ lil Alla tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nieġfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara, għalhekk nifirħu bih u jsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbirek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi t-tieba tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, lil mulej Kristu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba
lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bil-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għaliex jistħu. Jekk din tkun ir-rida ta' Alla, aħjar tbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba l-dejjem minħabba dnubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex jirressaqkom lejn Alla. Kien mot il-mewt fil-ġisem, imma ħa il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi u jiena nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom għad tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-affarijiet sbieħ li għallimna l-Vanġelu hija li biex titkellem fuq Alla tittaħseb f'kelma waħda importanti. U dik hija l-imħabba. Mhux il-biża', mhux il-kefrija, il-ġudizzju jew il-kundanna, imma l-imħabba. Il-mulej ma jitlobx minna la l-biża' la l-ubbidjenza għamja, ma jitlobx minna is-sottomissjoni ta' skjaf, jitlob minna l-imħabba.
U l-imħabba tagħna tkun risposta għall-imħabba li rċivejna. Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U kif tinnotajtu l-Vanġelu tal-lum jibda b'din is-sejħa ta' Ġesu u jiġi wkoll fit-tmiem tiegħu bl-istess parir talba ħerqana tal-mulej. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom dak hu li jħobbni. U l-imħabba tiftaħ fil-qalb tagħna esperjenza kbira ta' Alla. Ġesu stess jgħid li min iħobb ikollu l-esperjenza li jaraf min hu Alla. Min iħobb li jħobb ukoll il-missieri u jiena wkoll inħobbu u nurrih lili nnifsi. Ħafna drabi aħna nilmentaw imma da Ġesu minnu kif nista' nifhmu l-Ġesu. U stess jgħidilna llum ifhem xi tfisser tħobb u tibda tifhem lili. U juża wkoll titlu ieħor għalih innifsu b'mod indirett ħafna. Jiena nitlob lill-missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Ma jgħidx difensur, avukat, xi ħadd li jagħtik il-pariri, imma jgħid difensur ieħor. U din il-kelma tfisser li l-ewwel difensur tagħna huwa hu. Fil-bidu ta' din il-qudiesa fakkarna fil-kelma tiegħu fuq is-salib. Meta hu jsir l-avukat difensur ta' min salbu, jidħol bejna u bejn il-missier etern u jgħidlu aħfrilhom. Aħfrilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Aħfrilhom. Dak huwa Ġesu. Ġesu li jafna, iħobbna, jadirna, jiddifendina. L-ommijiet forsi jifhmu ħafna iżjed fiex itser din. L-om taqbeż dejjem għal ulieda. Meta tfittex xi avukat, l-ewwel aħseb f'ommok għax dik l-aqwa avukat li għandek. Imma wkoll il-vuċi tal-ġid tiegħek. Aħna kenna xorti li ommijietna min jaf kemm il-darba qalulna isma' minni ibni, isma' minni binti, isma' minni. U Ġesu din il-ħaġa jgħidha wkoll jekk tħobbuni tħarsu l-kmandamenti tiegħi. Għax il-kmandamenti ta' Ġesu mhumiex jasar, sikkatura, fihom kultant xi ftit rażan u li tiġħad l-egoiżmu tiegħek biex tikber. Imma huma kelma ta' mħabba. U bħalma tgħidlek ommok ismani għax tħobbok, hekk qed jgħidilna Ġesu llum. Huwa l-avukat tagħna huwa dak li jagħtina l-aqwa parir, il-counselor tagħna. Il-kelma bil-Grieg parakletos, paraklitu, li aħna kultant nitroduċuha difensur, dak li jfarraġ, dak li jagħti l-pariri, dak li jkun miegħek fl-inkwiet. Tidħol xi bawxata ħadd ma jafek, ara tirbaħ il-lotterija, kulħadd jibda jiġi minnek u jċempillek tinsinix ta' imma nitlu fl-inkwiet kulħadd jitbiet minna. Imma d-difensur jibqa' miegħek.
tgħid li dak imma għax inħallsu ta' Ġesu ma jitloblok l-ebda kont fil-bank. Għax bħalma jommok għalik u għalik se jkun miegħek dejjem. U l-weda li għamilna biex jippreparana l-festa li 15 oħra se niċċelebraw tal-Lejt il-50 huwa proprju l-weda ta' difensur ieħor. Il-ħadd li ġej niċċelebraw itluħ il-mulej fis-sema, l-glorifikazzjoni tiegħu. Imma dawn huma momenti kontinwi. Il-mulej huwa jigglorifika lill-ibnu jagħtina wkoll difensur ieħor li jdawwa lil moħħ li jistedinna biex aħna nobdu l-kelma tiegħu bħala kelma ta' mħabba, kelma ta' ħabib. U dan id-difensur li qed iwedna għandu isem l-Ispirtu tal-Verità. Kultant il-verità mhux komda bħal meta tħares fil-mera, mhux dejjem jogħġbok kull ma tara, imma dak il-verità. U tista' tiġġieled mal-mera għax din mera ħażina ta' imma aħna kultant mera ta' xulxin ukoll. L-Ispirtu tal-Verità. Dak li ma jqarraqx bik, dak li ma jwedekx il-fruwa, dak li jwissik bimħabba, l-Ispirtu tal-Verità. Intom tarfuh jgħidilna Ġesu, għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Dan li qegħdin niċċelebraw ukoll illum l-aħwa. Il-fatt li l-mulej jammar fina u amana, Emmanuel, ismu Emmanuel. Imma anke l-Ispiritu Qaddis li jibatilna u amana, ejja Spiritu Qaddis. Imla il-qalb tal-fidili bid-dawl tiegħek. Jew nitolbu wkoll illum għall-ommijiet kollha ħajjin u mejtin. Ippermettuli nagħti ftit pariri mod speċjali liż-żgħażagħ. Lill-ommok tinsix tgħidilha inħobbok. Għax jiġi mument meta ma jkollokx iżjed ċans. Issa l-mument. Lill-ommok obdija għax il-kelma tagħha hija kelma ta' mħabba. Anke meta ma toġbokx, ma ngħiduha kif inhi, dan nkunu żgħar iżjed u iżjed. U t-tielet meta tagħlaq żmienek ftakar f'ommok u f'missierek. Kulħadd jieħu pjaċir jirċievi xi card fil-birthday. Billi tibgħat thank you card lill-ommok u l-missierek. Qalbek timtela bil-ferħ. Għax l-imħabba titlob l-imħabba. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull. Alla minn Alla, daw minn daw. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-setta tal-Ispirtu u sar bniedem. Salbu ħalina ġmila mietu fil-flu. Fit-tret jum għamlu bejn jummiet skont u tal-assema u qiegħed fuq l-emin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mmeġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben
u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju resqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Ommu Sitna Marija u nitolbuh l-ewwel nett tal-Qdusija tiegħu il-Papa biex ikun messaġġier ta' mħabba, ta' rikonċiljazzjoni u ta' paċi fid-dinja kollha. Nitolbu. Nixtieq nafda fidejn Sitna Marija f'dan is-santwarju tagħha li 3 saċerdoti li ġew ordnati l-bieraħ, Father Gillen, Father Clive u id-Dumnikan ukoll Father Jien, nitolbu ħafna lihom biex il-mulej iberikhom u jqaddishom. Nitolbu. Nitolbu għall-ommijiet kollha tagħna, ħajjin u mejtin, biex il-mulej ikun il-ħlas tal-imħabba tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għalina biex qatt ma naqtgħu qalbna mill-ħniena ta' Alla u nifhmu l-mulej huwa l-aqwa difensur u avukat tagħna. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mulej
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna, nitħejjew bħajja tajba s-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq, niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Inbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dussi. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex siru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-mafra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp,
mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnata. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn globietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina qalb. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni mejtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifej. Għal-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-parroċċa id-dedikata lis-Sultana tar-Rożarju Mqaddes ta' Fatima, lilek kappillan, nitolbuk ukoll is-selili għall-provinċjal għall-miegħu l-bieraħ insomma biex nagħmlu festa għall-faderjien. Kif taf il-provinċjal kien talabni inti wkoll li iġbija għażiża tal-Madonna ta' Fatima inselmula bħala sultana illum jum l-om u jiena nixtieq nilqa' din it-talba tagħkom u mbagħad bi ftehim miegħek kappillan naraw meta ssir l-inkoronazzjoni ta' din l-istatwa. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sabiex li
naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Fatima fi Gwardamanġa. Dan is-santwarju nbena mill-Patrijiet Dominikani fl-1952 biex ikun iċ-ċentru tal-Kruċjata ta' Rużarju. 16 sena wara, propju fl-1968, sar knisja parrokjali. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna dal-waqt se jkun għall-bejgħ. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.